Fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienu 4 il-ħaddiema li ħarġu għax-xogħol iżda ma reġgħux daħlu lura. Inċident fatali iktar milli rrappurtat fl-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Destin traġiku għal dawk il-familji li ma basrux li t-tislima ta' filgħodu kellha tkun l-aħħar waħda. Minkejja li mhux fatali l-inċidenti fuq il-post tax-xogħol minn Jannar sa Ġunju ta' din is-sena laħqu l-1420, 60 inqas mill-istess perjodu tal-2015. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Il-maġġoranza tal-inċidenti mhux fatali saru fis-settur tal-manifattura b'240 inċident fl-ewwel 6 xhur tas-sena, ġifieri 62 inċident inqas mis-sena li għaddiet. It-tieni l-iktar settur li fih weġġew ħaddiema huwa dak tal-kostruzzjoni b'220 inċident u warajh is-settur tat-trasport b'210 inċidenti mhux fatali. L-ammont ta' irġieli li weġġew fuq il-post tax-xogħol huwa bil-qabda ogħla min-nisa. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienu 1105 irġiel li kienu involuti f'inċident mhux fatali filwaqt li kienu 315 in-nisa. L-istatistika turi li l-iktar faxxa tetajiet li esperjenzaw inċidenti mhux fatali kienu dawk ta' bejn l-34 u 25 sena, filwaqt li l-iktar korriment komuni kien dak ta' ġrieħi jew korriment superfiċjali, segwit mill-liwi, ġbit tal-muskoli u qluħ ta' għada minn posthom.